Riċerkaturi Maltin mill-Università ta' Malta sabu speċi ġdida ta' ħuta li hija simili ħafna għal burqax li jinstab ħafna kemm fil-Baħar Mediterran u anke fil-Vant tal-Atlantiku. Grazzi għal din l-iskoperta mit-tim ta' riċerkaturi mmexxi mill-professur Adriana Vella mill-grupp ta' riċerka għal konservazzjoni tal-bioloġija fih dan id-Dipartiment tal-Bioloġija fl-Università ta' Malta, b'kollaborazzjoni ma' laqda mhux governattiva Bikref, issa tista' tiġi aġġornata l-lista tal-biodiversità fil-baħar. Dwar dan One News kellem ma' Dr. Noel Vella li ħasem f'dan l-istudju importanti u spjega li morfoloġikament dawn l-ispeċi jidhru l-istess, madankollu il-ġenetika tagħhom hija ferm differenti. Għalkemm rajna li morfoloġikament kif jidhru minn barra dawn l-ispeċi huma simili ħafna, ġenetikament innotajna li huma speċi differenti. U allura law huma speċi differenti ma nistgħux ngħidu li huma l-istess. Ġifieri allura fejn qabel konna qed ngħidu li kien hemm speċi waħda ta' burqax, issa qegħdin ngħidu li hemm żewġ speċi ta' burqax. U spjegaw wkoll uħud mill-metodi ta' riċerka li ntużaw f'dan l-istudju. Ir-riċerka tinvolvi kemm fieldwork, jiġifieri inti tmur fl-ambjent tagħhom jew tiltaqa' anke mas-sajjieda u tara eżatt il-qbit eċċetera li jkun hemm, isir monitoraġġ ukoll ta' dawn il-ħut. Imma barra minn hekk kif qed ngħidu minħabba li dawn l-ispeċi jkunu kultant simili ħafna ta' xulxin, jiġifieri minn barra lanqas tarafhom, għax minn barra jkunu jidhru kważi l-istess. Allura r-riċerka wkoll tkun tinvolvi li jsir studji ġenetiċi. Temmi sostni għaliex kien importanti li tiġi identifikata din l-ispeċi l-ġdida ta' din il-ħuta. Xjenzati minn barra issa jafu bl-eżistenza ta' din l-ispeċi u jistgħu anke jsiru iktar studji speċifiċi biex inkunu nistgħu narfu il-bioloġija ta' din l-ispeċi li għadna kif identifikajna, ġifieri di x'tiekol, x'font tippreferi, hija l-istess bħal dik li nsibu fil-Mediterran bħala bżonnijiet tagħha biex tkun tista' tgħix. Dr. Vella temm jappella sabiex f'każ li xi ħadd jinnota speċi ta' ħut li qatt ma jkun ra qabel jagħmel kuntatt ma' dan id-dipartiment billi jibgħat email fuq adriana.vella@um@edu.mt.